Amadeo, nuhuli lek Deborah, Marty, wedek li nżom ruhi fidillejk, fil-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jiena Debora nieħuli lek Amadeo b'żewġi u nwedek li nżom ruħi fidila lejk, fil-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Debora, u dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabbi u tal-fedeltà tiegħi lejk. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen.